Nuqqas ta' viżjoni fil-pjan ta' riġenerazzjoni ppreżentat mill-gvern hekk kif nesa kważi għal kollox lill-familji. Hekk ġie deskritt mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia s-suppost pjan tal-gvern illi qal li l-programm preżentat mill-gvern wasal nofs triq għax ħalla lill-familji iġorru l-piżijiet tad-dawl u l-ilma. Nistab sodisfatt tal-umenu illi ħafna minn dak illi kien pożittiv illum kienu l-proposti illi l-Partit Nazzjonalista ilu illi għamel. Dispjaċut però illi daw waslu nofs triq u allura jekk insemmi dawk illi kienu l-proposti tagħna fuq id-dawl u l-ilma illi kellu jingħata roħs lill-familji, lill-negozji, jingħata biss parti roħs għal żmien qasir ħafna ta' 3 xhur lin-negozji u mhux il-familji ukoll u fuq id-dawl biss. Adrian Delia fl-ewwel reazzjoni tiegħu eżatt wara l-preżentazzjoni tal-gvern f'Santirmu qal li dak li propona l-Prim Ministru Robert Abela jixed li l-gvern jinsab għal kollox bla pjan u bla viżjoni u li dawn il-miżuri ma jagħtu ebda direzzjoni fejn se ssir ir-riġenerazzjoni u liema setturi se nixprunaw. Ippreokkupati li nuqqas ta' viżjoni b'mod assolut illi ebda direzzjoni ma ngħatata mill-gvern fejn ħajrnexxilna nagħmlu ir-riġenerazzjoni li qed jgħid. Fejn irridu l-investigazzjoni li għandha ssir fid-dettall f'dak illi huma is-setturi kollha illi rridu nixprunaw. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kritika wkoll in-nuqqas ta' inċentivi fejn jidħol it-turiżmu u filwaqt li jħeġġeġ lit-turiżmu intern, il-gvern baqa' ma għamel xejn biex iħajjar turiżmu barrani lejn pajjiżna waqt li pajjiżi oħra qed joffru pakketti attraenti. Il-gvern qed jgħid illi pratikament qed jaqta' qalbu mit-turiżmu għax l-ebda inċentiva pereżempju kif ħanikkompetu ma' pajjiżi barranin. Adrian Delia qal li dawk in-negozji li l-gvern nesa tul il-pandemija u li tħallew barra minn skedi A u B reġgħu intesew issa wkoll. U esprima dispjaċir għal fatt li l-gvern ħalla għal kollox barra minn dan il-pjan lil dawk li mexxew il-pajjiż fl-aħħar xhur biex ħarġuh mill-pandemija. Jiġifieri lil frontliners. Naħseb kien hemm insult b'mod maħsub ukoll il dak kollha li huma u offrew is-servizzi tagħhom l-eroj tagħna fis-settur tas-saħħa l-frontliners kollha tas-saħħa oħrajn, inkluż il-pulizija, inkluż l-armata, inkluż il-protezzjoni ċivili, imma ċertament dawk kollha li ħadmu fis-settur tas-saħħa illi ebda tip ta' rikonoxximent, ebda tip ta' għajut, ebda tip ta' ringrazzjament ħlief iċ-ċabċib illi kienu kapaċi joffrulhom iċ-ċittadini ta' pajjiżna. Kristina Majra, Net News.